L-attakki bil-bombi bdew lejn l-aħħar tas-sena 1940 fejn finqas minn sena f'Malta kien diġà beda jinħass in-nuqqas ta' ikel. Kien proprju sentejn wara li bdew l-attakki meta l-bażi tal-Ingilterra bagħtet konvoj bl-affarijiet neċessarji lejn Malta, iżda dan inqered bil-bombi. Madankollu fit-3 ta' Awwissu tal-istess sena intbagħtu 14 il-vapur merkantili li ffurmaw konvoj imsejjaħ Pedestal. Dan il-konvoj kien jikkonsisti minn 85,000 tunellata ta' provvist importanti bħal tqiq, petrol, bombi u fjuwil għall-ajruplani li kienu mistennija li jservu lil Malta għal 4 xhur. Dan il-vjaġġ kien inżamm sigriet fejn sa sqallija mexa kollox sew. Iżda 9 tim wara tluq tal-konvoj il-bastiment kien attakkat u bosthom il-vapuri jerqu. Jumejn wara fil-bod deru 3 vapuri bl-isem Port Chalmers, Rochester Castle u Melbourne Star. Dawn il-vapuri ntlaqgħu minn mijiet ta' Maltin fuq is-swar ta' Santirmu, b'ċabċib u ferħ, għax dawn kienu jfissru s-salvazzjoni tagħhom. Kien propju f'jum Santa Marija tal-1942 li fil-bodder tanker nofsu marra bl-isem Ohio u vapur merkantili bl-isem Brisbane Star. Mal-wasla tagħhom l-atmosfera nbidlet f'waħda mill-isbaħ b'daqq ta' n-niet tal-gwerra. Anna Marija tkellmet ma' One News fejn rrakkontat l-esperjenza tagħha 71 sena ilu, propju f'dan il-jum. Kienet Santa Marija, eżatti beda diħel wara xurxin kulħadd jibki u jxejjer u jajjat u kieku tafu il-ferħ u almenu stajna nitrejqu meta daħlu daħħal l-ikel. Kieku ma kellniex nieklu. Dan kien il-konvoj li baqa' magħruf bħala dak ta' Santa Marija, il-konvoj li wassal il-provvisti essenzjali lil Maltin. Ħafna kienu hemmnu li l-fidi u t-talb lil Marija kien instema propju fil-festa tagħha li hija ċċelebrata fil-15 ta' Awwissu.